Tixtieq tkun taf kemm hu faċli jew diffiċli r-rwol ta' missier fit-trobbija ta' wliedu? Permezz tal-ktieb U tisbaħ missier tal-awtur Sergio Grech, ippubblikat minn Merlin Publishers, wieħed jista' jesperjenza t-trobbija u sintendi dak kollu li ġib magħha mill-lenti ta' missier. Dan il-ktieb oġobni għal ħafna raġunijiet, fosthom għax miktub b'ton umoristiku, sempliċi u joffri qari leġġer mimli stejjer osra, riflessjonijiet u osservazzjonijiet li xi kultant jaf ikunu kontroversjali, iżda li xorta jagħtu pjaċir lil qarrej u iva għala le daqsxejn ħsieb profond. ċerta li dawn l-episodji nistgħulek bis-silma u jekk taqra l-ktieb minn qoxra sa qoxra xi daħqa ma tonqosx. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.